Hija evidenti l-frustrazzjoni tan-nies wara li dan l-istazzjon żvela b'mod esklusiv li se jiżdiedu l-prezzijiet tal-fliexken tal-ilma, birra u luminata, żieda li se tidħol fis-seħħ minn nhar is-Sibt li ġej. Ħajżidu l-prezzijiet għall-importaturi u t-tariff għall-importaturi li naturalment jafu mbagħad ikollha kif attenti possibilment tafu mbagħad timpatta l-prezz għall-konsumatur. Ma ħanalaq fuq dan il-punt, nixtieq nagħlaq fuq dan il-punt. Jiġifieri jiena kont nemmen li d-direzzjoni tagħna kellha tiġi obduta fis-sens li jtejbu l-effiċjenza. U għal darb'oħra minflok irrappurtaw dan il-fatt ta' Super One għażlu li jiktbu artiklu biex jippruvaw jiddefendu l-immaġini tal-Prim Ministru. Iżda anke din id-darba żgarraw bi kbir, tant il-nies u ħafna partitarji laburisti spiċċaw jesprimu r-rabja tagħhom fil-kummenti taħt dan l-istess artiklu. Uħud fakru kif Robert Abela fuq dan il-każ tal-BCRS ma għamel xejn biex jgħin lill-poplu. Insallabt lil kulħadd kien jaqra wieħed mill-kummenti fil-waqt li persuna oħra kitbet li din mixejn għajr taxxa bil-pulit. Il-maġġoranza tal-kummenti taħt l-artiklu tas Super One semmew ukoll kif in-nies spiċċaw jiġru bil-fliexken b'ħafna ħela ta' ħin, il-poplu qed iweġġa' stqar wieħed mill-partitarji. Intant wara li kien ikkonfermat li mill-weekend se jollew il-prezzijiet tal-fliexken, it-Times żvelat żieda oħra dan hekk kif il-kumpanija Go se żżid it-tariffi għas-servizz bażiku tal-Internet. Fil-fatt minn Marzu il-prezz mistenni jiżdied b'2 € kull xahar. Is-servizz il-ġdid tal-Internet provdut minn din il-kumpanija mistenni joffri veloċità akbar. F'kummenti lill-Gazzetta l-kumpanija fakret li kienet ilha ma żżid il-prezz mill-2019 u min ma jaqbilx ma' dawn it-termini ġodda jista' jħassar il-kuntratt mingħajr penali.